Imnedija l-Malta Movie Trail bilan li titkattar in-niċċa turistika magħrufa bħala Screen Tourism. Din tigwida lit-turisti f'dawk il-films kollha li ttellaw f'Malta u bekk isiru jafu iktar dwarhom. Panelli informattivi se jitwaħlu f'bosta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex u fihom hemm markat numru ta' films popolari li nħadmu f'Malta bħal Munich, The Count of Monte Cristo u Troy. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabru dawn id-dettalji bil-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech jispjega l-potenzjal ta' din in-niċċa turistika li tista' tikber iktar u ssarraf f'aktar ġid. Fejn inti jkollok nies internazzjonali li jaraw lil Malta fis-swali taċ-ċinema, ġifieri fuq films u anke fuq televiżjoni, f'sensiliet bħal Game of Thrones, Sense8 u oħrajn, u mbagħad jikkonvinċu ruhom jitħajru jiġu Malta bħala turisti għaliex ikunu raw lil Malta fuq televiżjoni. Din hija l-idea ta' Screen Tourism u qed naħdmu id fit bħala Film Commission mal-Awtorità Turiżmu sabiex noħolqu niċċa ġdida f'dak li huwa t-turiżmu miċ-ċinema. Il-Ministru għat-Turizmu Edward Zamitlu jistenna li matul din il-leġislatura fl-industrija tal-films kien hemm element qawwi ta' diversifikazzjoni u dan wassal biex ikunu ġenerati 160 miljun euro fitħul dirett minn din l-industrija. Intant l-andament ta' żmien li ġiet juri sinjali pożittivi ferm. Din is-sena tidher tajba ħafna mill-lat ta' industrija tal-films ukoll, fil-fatt diġà saru 3 produzzjonijiet internazzjonali f'pajjiżna u qed nistennew li fix-xhur li ġejjin diġà se jkun hemm 3 produzzjonijiet oħrajn li se jinħadmu f'Malta.